Beda l-proċess biex aktar minn 25,000 persuna meqjusa vulnerabbli f'pajjiżna jitlaqmu kontra l-coronavirus. Fost il-gruppi ta' persuni meqjusa vulnerabbli hemm dawk bid-diabete li huma dipendenti fuq l-insulina u persuni b'immunità baxxa. Hemm ukoll dawk li qed jieħdu trattamenti pinnoli u mediċini li jpoġġu lil persuna f'riskju akbar. Fost l-aktar vulnerabbli li fil-fatt diġà bdew jitlaqmu hemm persuni morda bil-kanċer u oħrajn li ħadu l-kimoterapija fl-aħħar 6 xhur. Persuni b'mart tal-kliew li għamlu trattament ta' dialiżi ukoll huma meqjusa vulnerabbli. F'dan il-grupp ta' persuni hemm ukoll dawk b'mart respiratorju u persuni b'mart tal-qalb, inkluż dawk li se jagħmlu jew għamlu xi intervent kirurġiku fis-6 xhur li għaddew jew fis-6 xhur li ġejjin. Meqjusa vulnerabbli wkoll huma dawk il-persuni li jieħdu steroids b'mod regolari, bħan-nies li jbatu bl-ażma. Fil-ġimgħat li ġejjin se jirċievu stedina wkoll dawk kollha li għandhom xi kundizzjoni li ġiet iċċertifikata minn speċjalisti fl-isptar bħala waħda li tpoġġi lil dak li jkun fi stat vulnerabbli. Il-kap eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei, Silja Falzon, spjegat li l-proċess ta' tilqim lil persuni vulnerabbli beda l-ħamis filgħodu. Mela l-proċess beda l-bieraħ, beda ftit ġranet qabel meta aħna ħriġna l-invita lill-ewwel 60 persuna li ġew imlaqmina hawnhekk ġew Mater Dei. Il-bieraħ illum qed inlaqmu 60 oħrajn, il-ġimgħa d-dieħla ħankomplu b'dan il-proċess. Ovvjament dejjem inżidu n-numri, kif aħna naraw li l-proċess ikun stabbli, dejjem inżidu n-numru ta' persuni li nlaqmu. Kif iċ-ċentri tas-saħħa u fil-Bereċ qed jitlaqmu dawk vulnerabbli skont l-età, fl-Isptar Mater Dei qed jitlaqmu l-persuni vulnerabbli skont il-kundizzjoni tagħhom. Falzon assigurat lil eluf ta' persuni vulnerabbli f'Malta u għawdex li kulħadd se jirċievi l-istedina biex jitlaqam. Tidu tifhmu n-numru huwa kbir, 25,000 ħajsiru kollha hawnhekk ġo Mater Dei, ħanżidu n-numri u l-inviti ħajħorġu. Ġifieri wieħed irid iserraħ moħħu, l-invit ħajirċivih, mhux neċessarjament ħajħorġu kundizzjoni, allura jiena m'għandix għalfejn ngħid isma' il-ġara li għandha l-kundizzjoni bħal tiegħi jirċivita u jiena le u noqgħod ninkwieta ħadd irċivuhom l-inviti l-lista qiegħda għandna, validajniha u bil-mod dawn l-inviti ħajħorġu u tiġu hawnhekk u titlaqmu.